Il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela kien konvinċenti fl-ewwel dibattitu li sar f'din il-kampanja elettorali dak fl-Università ta' Malta. Dr. Abela tkellem dwar il-viżjoni li timexxi il qudiem il-Partit Laburista permezz tal-manifest elettorali Int Malta. Imma manifest illi ipoġġi fuq qudiemnet il-well-being tagħkom. Il-benessri. Nota l-ħin nibda nikkonkludu. Illi jiffoka fuq it-titjib tal-kwalità tal-ħajja, fuq oqsma importanti bħas-saħħa mentali, fuq il-flessibilità, fuq il-post tax-xogħol, fuq bilanċ aktar robust bejn il-ħin tax-xogħol u l-ħin tal-familja, partikolarment fil-mumenti meta jkollok tarbija ġdida li waslet fid-dinja, fuq pagi aktar b'saħħithom, opportunitajiet tax-xogħol li jkunu aktar b'saħħithom, kickstart li żgħażagħ tagħna meta jidħlu fid-dinja tax-xogħol, support bla preċedent meta żgħażagħ tagħna jidħlu fis-suq tal-proprjetà għall-ewwel darba u għalhekk illi il-manifest huwa kollu kemm huwa imdawwar madwar il-ħolma tagħkom. Dik il-ħolma. Grazzi ħafna, Dr. Abela. Il-Gvern irid jagħmel għall-proġett tiegħu ħalli verament immaterjalizza ruħu. Intqal li l-għażla fl-elezzjoni ġenerali li jmiss ta' 30 ta' Mejju li ġej waħda dwar kompetenza. Dik l-għażla li hemm qudiemna min joffri l-garanzija. Deputat Prim Ministru Ian Burġ, Clyde Caruana, Miriam Dalli, Jonathan Attard, Bajri Camilleri. U tant nies kompetenti kontra il-baħ ta' ħaddieħor. F'dan id-dibattitu, Dr. Abela tenna kif il-manifest elettorali Int Malta ipoġġi fuq quddiem it-titjib tal-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin waqt li sostna li dan hu mibni fuq il-ħolm u l-aspirazzjonijiet ta' kulħadd f'pajjiżna. Waqt dan id-dibattitu l-Prim Ministru tenna li l-istudenti jafu fejn qegħdin mal-Partit Laburista b'żieda wara l-oħra fl-istipendi u Gvern ġdid Laburista qed iwieħed żieda ta' 15%. Il-Prim Ministru kellu eluq b'saħħtu f'dan id-dibattitu fejn nota id-differenza ċara bej iż-żewġ partiti. U allura hemmhekk illi tidħol id-differenza ewlenija bejn dak illi qed irresqu aħna quddiem il-poplu tagħna fit-30 ta' Mejju u dak li qed tressaq in-naħa l-oħra. Bħalissa sitwazzjoni ġeopolitika diffiċli internazzjonali illi minkejja kull sfida, pandemija, gwerra, 2-3, kriżi tal-enerġija, żammejna lil dan il-pajjiż għaddej, stabbli, iffukat u li minn kull sfida rnexxielu joħloq opportunità. Jien nemmen f'kull wieħed u waħda minnkom, nemmen fit-talent tagħkom, nemmen fil-potenzjal tagħkom, għalhekk għandna manifest elettorali costed, trasparenti, well-being index marbut miegħu 25 mira, 10 dimensjonijiet ta' well-being, 2 kriterji ma' kull kriterju, imbagħad fuq kollox il-kompetenza.